Waqt li fil-kwistjoni ta' ħararaw il-Partit Nazzjonalista qed jipprovejla bin-numri biex imbotta iżjed għal elezzjoni mill-ġdid wara li tilef il-maġġoranza ta' siġġijiet, fil-verità kienu stess il lanqas ir-rispett tal-vot tal-elettorat tiegħu fl-istess lokalità. Dan hekk kif matul il-leġislatura preċedenti fararaw, il-votanti nazzjonalisti kienu għażu bl-akbar ammont ta' voti li żagħżugħ ta' 16-il sena Abraham Aquilina, meta saret l-elezzjoni f'Mejju tal-2019. Minħabba l-età tiegħu il-liġi dak iż-żmien ma kienx tippermetti li hu jkun is-sindku fil-lokalità u allura baqbil kunsillier. Minfloku awtomatikament laħqet Helen Gauci li issa nafu d-bażwiru l-abbużi finanzjarji li rnexxila twetta fl-amministrazzjoni sa minn dak iż-żmien. Iżjed minn hekk tul dik il-leġislatura, il-Partit Nazzjonalista lanqas ir-rispett tal-vot tal-Arawrin meta Abraham Aquilina għalaq 18-il sena fl-2021. Lanqas għamel dan meta fl-aħħar tal-2023 għaddiet il-liġi biex żgħażagħ sa mill-età ta' 16-il sena setgħu jsiru sindki, anke kif vota favur il-liġi fil-Parlament. Dak iż-żmien Abraham kien laħaq għalaq l-20 sena. One News informat li dan il-pass baqa' ma seħħx sempliċement għax Aquilina kien tkellem favur li Adrian Delija jibqa' kap tal-Partit Nazzjonalista fl-eqel tal-kwistjoni politika interna mal-5 snin ilu meta l-estremisti nazzjonalisti rridu jqaxtulu rasu akkosta kollox. Anke jekk dan iż-żagħżugħ ġab l-akbar ammont ta' voti fisem il-Partit Nazzjonalista, xorta waħda tħallit Helen Gauci tmexxi l-lokalità sa tmiem il-leġislatura fl-2024 fejn ħolqot it-taħwit li qed naraw illum il-ġurnata u li eventwalment wassal biex tiġi sfiduċċata mill-maġġoranza vot mill-aktar demokratiku. Ironikament illum il-Partit Nazzjonalista qed jilgħab bin-numri elettorali li Helen Gauci ġabet fl-aħħar elezzjoni biex b'xi mod jiġġustifika l-abbużi tagħha fit-tmexxija u saħansitra qed jorganizza rally llejla quddiem il-Każin Nazzjonalista f'Hararaw. Waqt li jinjora l-fatt li mill-aħħar ġimgħat ma ċandu l-maġġoranza tal-kunsillieri favorih f'Hararaw wara r-riżenja meħndanu tal-Viċi Sindku Francesc Attard, il-Partit Nazzjonalista wkoll jaħbi l-fatt kif mexa fil-konfront ta' żagħżugħ Abraham Aquilina fil-leġislatura ta' qabel, bil-maqluf sitwazzjoni simili li seħħet fil-lokalità ta' San Pawl il-Baħar fi frar tal-2021, il-Viċi Sindku Laburista Daryl Conner kien ċeda postu lil Carlos Zarb li kellu t-tieni l-akbar ammont ta' voti, iżda meta ġie elett fil-Kunsill sentejn qabel kienet għandu biss 17-il sena.